Ambjent Malta nedit skema ġdida ta' 700,000 euro fejn il-kunsilli lokali se jkunu jistgħu japplikaw għal fondi sabiex iwettqu proġetti ta' tħaddir fil-komunità li jħaddru l-komunitajiet tagħhom. Dan ħabbru l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia fejn appella sabiex il-kunsilli lokali jkunu ambizzjużi bil-proġetti tagħhom u japplikaw għall-iskema sa 22 ta' frar li ġej. Huwa spjega kif dan il-fond huwa parti minn pjan estensiv bil-għan li jissebħu jitħaddru l-komunitajiet Maltin. Dan kemm fil-qalba tagħhom iżda anke fil-periferiji li minnhom jibbenefika kull ċittadin u turist f'pajjiżna. Dawn il-proġetti jistgħu jinkludu tħawil ta' siġar, ġonna vertikali, proġetti ambjentali fil-pjazzezz u parks fost l-oħrajn. Il-Ministru spjega li dawn il-bidliet għandhom diversi vantaġġi, fosthom li jtejbu s-saħħa mentali tar-residenti u anke li jgħinu fil-ġlieda kontra t-tniġġis. Il-Ministru nnota kif il-Gvern biddel il-mod ta' kif isiru proġetti ta' tħaddir fil-komunitajiet. Qabel it-tħaddir fil-żoni urbani kien ikun ftit planters ġewwa l-pjazza tar-Raħal jew lokalità. Aħna ħadna dan il-bot ħafna u llum qed nitkellmu dwar proġetti ta' il fuq minn miljun euro illi jagħtu kwalità illi tilqa' lil Maltin kull turisti li jiġu Malta. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava li spjega kif l-ispazji miftuħa u l-ambjent urban huma parti mill-viżjoni tal-assoċjazzjoni. Għalhekk huwa kellu appell wieħed tal-Kunsilli Lokali. Inħeġġeġ il-Kunsilli Lokali biex jagħmlu l-aħjar użu minn dawn il-fondi għaliex ċertament ħajkunu qegħdin jgħinu biex jtejbu anke l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħhom.